Is-sindki tal-lokalitajiet fil-qalba tal-pjan fit-tul tar-reġenerazzjoni taż-żona tal-Port il-Kbir, kif imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela l-ħamis filgħodu, esprimew sentiment mill-aktar pożittiv f'kummenti ma' One News. Il-proġett massiv fuq diżinji tal-kumpanija renomata internazzjonali Chapman Taylor jinkludi l-iżvilupp u t-tisbieħ taż-żona tal-Power Station l-antika fil-Marsa u max-xatt mill-Menqa sa swar tal-Furjana. Dwar dan il-pjan fit-tul il-Gvern ukoll ħabbar konsultazzjoni pubblika ta' 6 ġimgħat waqt li wara se jkun hemm pre-market consultation. Iltqajna mas-sindki tal-Marsa, il-Furjana u l-Belt Valletta fejn esprimew l-akbar sodisfazzjon tagħhom fuq dak li tħabbar. Mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjon Luke Farrugia, is-sindku tal-Marsa, il-lokalità li żjed affettwata mill-proġetti qal li ma setax ma jilqax dan il-pjan ta' reġenerazzjoni biħġaru. Mhux l-inqas hekk kif il-Marsa se tieħu dak li jxirqilha, anke wara li taħt l-aħħar gvernijiet nazzjonalisti il-Marsin għaddew minn ħafna u allura issa dan il-pjan se jagħti ħajja mill-ġdid liż-żona. Iż-żona tal-Menqa tal-Marsa tinsab anke issa ġifieri f'telqa kbira u issa li naraw dan il-proġett li ħajibda issa wkoll għandna l-public consultation u nħeġġeġ il dawk il-nies li huma interessati biex jieħdu l-kummenti tagħhom ħalli issa naraw dan il-proġett iseħħ kemm jista' jkun malajr ħalli nkunu nistgħu ngawduh flimkien anke bħala Marsin u anke l-poplu kollu. Is-sindku tal-Furjana Nigel Holland ukoll irrikonoxxa dan il-proġett billi jagħmel referenza interessanti dwar il-passat tal-Port il-Kbir li sawwar l-istorja ta' pajjiżna u spjega li din ir-reġenerazzjoni se tkun mhux biss tal-port innifsu iżda wkoll tal-komunitajiet li se jingħaqdu flimkien biex igawdu minn dan l-investiment multimiljunarju. Naħseb ovvjament jew pjaċir li d-dawra tal-port ħad kompli tiġi riġenerata, partikolarment anke l-lokalità ta' ħdejn l-Marsa ġara tagħna, ġifieri hemm bżonn ħafna. Il-Furjana wkoll ħadd tiġi affettwata jsiċċetwa bel-ixximent. Naħseb jitfit anke ma' reġenerazzjoni fiżika tal-Port il-Kbir. Irid tkun hemm reġenerazzjoni tal-komunitajiet tal-Port il-Kbir li qed jispiċċaw. Min-naħa tiegħu s-sindku tal-Belt Valletta Olaf McKay tenna li proġett ambizzjuż u sabiħ bħal dan mhux biss se jkompli jsaħħaħ l-aspett turistiku tal-Port il-Kbir iżda wkoll se jkun xhieda ta' kwalità ta' ħajja aħjar lir-residenti kollha tal-madwar. Proġett ambizzjuż ħafna, interessanti u sabiħ fil-Port il-Kbir tagħna li aħna tant kburin bih ġojjel ta' pajjiżna u anke kont qed nitkellem man-nies li raw il-viżwal u kif ġej jirriġenera ruħu dan il-proġett. Huwa proġett li se jsaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u l-familji li jgħixu f'din iż-żona u fl-inħawi tal-Port il-Kbir.